Waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta wara nofsinhar, il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat tkellem dwar l-aħħar żviluppi li seħħew fil-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra. Appella biex waqt il-laqgħa tal-Erbgħa il-Kumitat jilħaq bil dwar meta ser tibda d-diskussjoni dwar il-mozzjoni ta' sfiduċja ippreżentata mill-Oppożizzjoni u dwar kemm għandha tieħu ħin. Nittamaw li għada ikonna time frame ċar u realistiku. ċar dwar meta ħajibda d-dibattitu u meta ħajispiċċa d-dibattitu. Qal li bil-laqgħa tal-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra 2 filgħaxija l-inċertezza u l-instabilità komplew jiżdiedu. Dak li ġara l-bieraħ fil-House Business Committee fejn nemmnu li ingħata sinjal ħażin ħafna lill-pajjiż. Għamel referenza għal Leader of the House Karl Mifsud Bonnici u qal li kif iġġamja l-qasam tal-intern hekk ukoll qed jagħmel issa fejn qed jiġġamja l-ħidma tal-Parlament. Joseph Muscat qal li l-Oppożizzjoni lesta li tagħti l-ħin kollu neċessarju lin-naħa tal-Gvern biex tagħmel l-argumenti tagħha. Kemm bżonn li l-35 deputat min-naħa tal-Gvern jew l-34 wieħed min-naħa tal-Gvern jitkellmu kollha għal sija kull wieħed, m'għandna l-ebda tip ta' problema. Li jitkellmu sija, jitkellmu sija, mhux problema. Hemm bżonn il-Prim Ministru jitkellem aktar minn sija, jitkellem aktar minn sija. Niftehmu, nirranġaw. L-Oppożizzjoni lesta wkoll li tiltaqa' kuljum inkluż is-Sibt u l-Ħadd kemm filgħodu kif ukoll filgħaxija għaliex il-gravità tas-sitwazzjoni hekk titlob. Aktar mal-Gvern itawwal, aktar ser jiġu perikolati il-postijiet tax-xogħol, temm jgħid Joseph Muscat.